Il-Fondazzjoni Sigma qed tħejji biex ittella l-ewwel maratona tagħha l-ġbir ta' fondi bl-isem Together We Can biex kompli ssostni l-ħidma filantropika tagħha madwar id-dinja fejn diġà wettqet qatt ta' proġetti bit-timbru tal-organizzazzjoni maħluqa mill-kumpanija li twildet minn pajjiżna. One News kellem maċ-chairperson tal-Fondazzjoni Keith Marshall b'antiċipazzjoni għal dan l-avveniment u spjeganna l-ħidma li diġà saret fl-aħħar snin sa mit-twaqqif tagħha fi proġetti f'pajjiżna u lilin. Ma tistax inti tikrea equation li total kulħadd. Iġvir l-Etjopja akademija tradizzjonali taħdem, il-Kenja wkoll, Uganda wkoll. Jekk tipprova tagħmel dil-biċċa xogħol pereżempju ġol favelas tal-Brażil, mhux ħataħdem. Allura x'għamilna? Dawwarna dembna u provajna mod u manjier oħra li daw jiġu self-sufficient u badna il-kunċett ta' sports u mixed martial arts u iffinanzjajna skola tal-mixed martial arts hemmhekk. Proġetti oħrajn li raw is-sosten tal-Fondazzjoni ttellaw fil-Gwatemala, il-Peru saħansitra f'Għawdex fi proġett tal-azzett terapeutiku ta' żwiemel. Minn barra din il-maratona, l-Fondazzjoni wkoll ħadet inizjattivi bħal Kilimanjaro Challenge u l-Camino di Santiago biex tiffinanzja il-proġetti tagħha. Marshall temba appell lil poplu ġenerali u għal xiex wieħed għandu jikkontribwixxi biex isostni din il-ħidma. Servizz li l-pubbliku ma' nies li huma kusin, nies li huma fqar, ibatu mis-sofferenza kuljum, ħanatu testimonjanzi tan-nies li ġew magħna f'dawn il-pajjiżi varji, l-espedizzjonijiet, l-avventuri, ħajkonna ħafna performers on the day, preżentaturi fost l-ikbar li għaw f'Malta, ġviri qed nisperaw li nistgħu naspiraw dawk in-nies li jagħtu donazzjoni u forsi ħana nkunu nistgħu nkatru il-frontieri tagħna. Il-maratona ta' 12 sija se tkun qed tixxandar dirett fuq nhar ħadd li ġej 11 ta' filgħodu sa 11 ta' filgħaxija.